Il-ġimgħa ferja ta' wara l-Epifanija, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 5, versi minn 12 sa 16. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marit sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-ard qudiemu jitolbu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Iva, irrid, kun imfejjaq, u minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu u qallu: Qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tinxteret u folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mar tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu għamel xi ħaġa li fi żmienu ma kienet tgħaddi minn moħħ ħadd li jagħmel: mess lebrus. Il-lebrusi kienu l-emarġinati tas-soċjetà. Il-kundizzjoni fiżika tagħhom kienet dejjem tikkrava, hekk kif kienu jibdew jitilfu partijiet minn ġisimhom. Ma kinux biss l-imwarba, imma kkonsidrati bħala diġà mejta, anki mill-familjari tagħhom stess. Il-liġi ludija kienet tipprojbixxi li wieħed imiss jew jersaq lejn lebrus biex ma jisfax ritwalment imniġġes. Il-lebrus tal-Vanġelu tal-lum għamel xi ħaġa ta' min jinnuta u resaq lejn Ġesu b'kunfidenza u b'umiltà u emmen li Ġesu seta' u kien se jfejqu. Normalment lebrus kien jiġi mħaġġar jew almenu imkeċċi jekk jipprova jersaq qrib Rabbi, jiġifieri mgħallem bħal ma kien Ġesu. Ġesu mhux biss jaqtalu xewqtu, imma jurjih l-imħabba personali, il-ħniena u l-ġentilezza ta' Alla bil-mod kif imissu. Skont l-għarfien mediku ta' dak iż-żmien, li tmiss lebrus kien ifisser li kont se tkun f'riskju gravi li tieħu l-istess marda tiegħu. Mela Ġesu mhux biss fejjaq lill-lebrus fiżikament, imma wkoll emozjonalment u spiritwalment, għax fl-imħabba li jurih meta ma ddejjaqx imissu wassallu l-messaġġ qawwi tal-imħabba tal-Alla għalih, b'mod aktar qawwi milli seta' jwassallu bil-kliem. L-Ispirtu Santu iħeġġeġ lil qalbna bl-imħabba ta' Kristu biex aħna wkoll ikunu nistgħu nilħqu u nservu lill-oħrajn mimlijin ħniena u nieħdu ħsiebhom b'kompassjoni, mod speċjali dawk li ġew imwarba u maltrattati. Int tħallih lill-Ispirtu Santu jimlilek qalbek bl-imħabba u l-kompassjoni ta' Kristu għall-oħrajn? ħatkun il-qawwa ta' mħabbtek mulej Ġesu, tħeġġeġ bl-imħabba u l-ħlewwa li tant tippenetra fil-qlub tagħna li tbedhom minn dak kollu li hu taħt is-sema, taqgħadhom dejjem iżjed miegħek u tiftaħhom għal bżonnijiet tal-oħrajn. Amen.